Christian De Gabriele, soldat u missier ta' 35 sena minn ħalaxa, u għal-addas l-instab mejjet kmin il-ġimgħa filgħodu għal ħabta ta' 9:15. Il-katavru tiegħu intlemaħ qrib il-Gżejjer ta' San Pawl. Wara li l-ħamis fil-għaxija, il-pulizija ġiet informata li kien hemm bżonn l-assistenza tagħha fl-inħawi ta' bejn ix-xatt ta' Buġibba u l-Gżejjer ta' San Pawl, wara li r-raġel kienet jodos fl-inħawi u ma telax. Mill-ewwel bdiet tfittxija intensiva mill-Pulizija, il-Forzi Armati ta' Malta u l-Protezzjoni Ċivili li baqgħet għaddejja matul il-lejl kemm permezz ta' tim ta' Buwaddasa kif ukoll b'dingi u helikopter. Il-katavru ddaħħal fil-bażi marittima f'Xatt it-Tiben. Dwar il-każ inħatret inkjesta maġisterjali u l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Malli ħarġet l-aħbar u ġiet magħrufa l-identità tar-raġel kienu bosta li kitbu fuq il-midja soċjali u selmu l-memorja tiegħu. Fuq Facebook, il-Forzi Armati ta' Malta qasmu ritratt ta' De Gabriele bl-uniformi u waslu l-kondoljanzi lill-qraba tiegħu. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri wkoll sellem il-memorja tas-Surġent Christian De Gabriele u deskrivih bħala membru ħabrikiet tal-Iskwadra Marittima tal-Forza, filwaqt li qal li sfortuna li kellu jitlef ħajtu daqstant kmieni u fil-baħar li tant kien iħobb kemm fil-ħajja personali u anki bħala parti mill-karriera. Fuq il-profil tiegħu fuq Facebook kienu ħafna l-persuni li qasmu esperjenzi sbieħ mal-vittma, il-kol ma jistgħux jemnu kif il-ħajja ta' dan ir-raġel kellha tintemm daqshekk kmieni. Wieħed minn sħabu qasam xi ritratti tiegħu jilgħab il-futbol u talbu biex iżomm idejh fuq il-mara u t-tifla. Oħrajn qasmu ritratti b'memorji li jmorru lura snin u kitbulu li min għandu dejjem raw rispett. Ritratti li jiġdu li minkejja li Christian De Gabriele ħalla din l-art kmieni wisq se jibqa' jgħix fil-memorja u l-ħajja ta' dawk li sawrulu l-35 sena tiegħu fuq din l-art.